B'reazzjoni għall-aħħar ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar l-investiment barrani, il-Partit Laburista qal li l-Oppożizzjoni reġgħet ikkommettiet żbalji bażiċi fl-analiżi ta' statistika uffiċjali. Filwaqt li l-kelliema tal-Oppożizzjoni qed jgħidu li kien hemm tnaqqis ta' 64% fl-investiment barrani li ġie f'pajjiżna s-sena li għaddiet, l-istqarrija tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fl-ewwel paġna tagħha tajt li there was a net increase of 1.5 billion euros in foreign direct investment flows. Il-Partit Laburista żied li bittama li tikkwota xi tip ta' tnaqqis l-Oppożizzjoni b'mod dilettantesk ippruvat qabel l-attività ta' entitajiet finanzjarji bejn kwartu ieħor tas-sena. Madankollu l-Partit Nazzjonalista m'għandunax li dawn il-kumpaniji jagħmlu transazzjonijiet lejn u minn Malta, imma ftit li xejn ikollhom preżenza lokalment f'termini ta' impjiegi. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona li qal li bl-analiżi tiegħu dwar l-investiment dirett barrani, il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil wera biss inkompetenza ekonomika. Filwaqt li marka s-suċċessi miksuba Cardona tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jġib l-investiment barrani lejn Malta. Naħseb li l-Gvern qed juri biċ-ċar li ser ikompli jaħdem biex jiġib lejn Malta aktar investiment dirett barrani bilan li jinħolqu aktar impjiegi u aktar ġid tal-familji tagħna.